Valletta kellhom jitħabtu ferm aktar milli kien mistenni biex jelbu lil St Andrews u b'xejn u bekk żammew il-pass mal-leaders Balzan. Minkejja r-rebħa baqgħet evidenti l-problema ta' Valletta li għandhom biex jiskurjaw hekk kif reġgħu fallew diversi okkażjonijiet matul il-logħba. Valletta kellhom il-kontroll assolut tal-logħba iżda bdew ikunu ftit perikolużi sakemm fit-32 minuta ħolqu okkażjoni tajba. Kien cross-shot mill-lemin u Matteo Picciollo laqat il-lasta, il-ballun spiċċa ntrow Muscat li kellu d-daqqa ta' ras maqluha minn fuq il-linja bit-tielet konklużjoni ta' Salih tispiċċa barra. It-tim ta' Doncic reġa' laqat il-lasta fit-42 minuta b'xut sabiħ ta' Picciollo li din id-darba laqat il-wifqa. Bil-ballun jispiċċant Malano iżda x-xut tiegħu spiċċa għoli. Madankollu ftit sekondi wara St Andrews għal ftit ma fetħux l-iskor, Bazjan jaħsat lil Henry Bolinlo b'xut minn barra l-kaxxa iżda l-ballun stampa mal-mimduda. Hekk kif il-partita kienet tidher li se tintemm fid-draw, fit-93 minuta Valletta skurjaw il-gowl tar-rebħa meta Michael Mifsud tħallas markat fil-kaxxa u wara li rċieva ballun mill-lemin spara fix-xibka għal skor finali ta' 1-0.